what you do. For example. God bless you. And pray for me a little. Yes, you are always in our intention. Din kienet id-dikjarazzjoni tal-Papa Franġisku lill-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca fit-tmiem udjenza privata li kellha miegħu fl-Istat tal-Vatikan. Udjenza li ġabet fit-tmiema l-impenji internazzjonali tal-President 14-il jum qabel it-tmiem tal-Presidenza tagħha li propju bdiet biżjara f'dan l-istat. Kif xiet il-filmat, il-Papa Franġisku irringrazzja lil Mary Louise Coleiro Preca għax-xogħol li għamlet u fil-waqt li qalla sabiex titlob għalih stqar li l-ħidma tagħha tul is-snin kienet ta' eżempju. Fost it-temi diskussa mal-Papa kien hemm kollaborazzjoni akbar bejn is-Santa Sede u Malta, l-immigrazzjoni fil-Mediterran u dialogu interreliġjuż. Viżibilment emozzjonata, il-President Coleiro Preca li kienet akkumpanjata minn żewġa Edgar tatħar lil Papa għall-ħidma tiegħu u preżentatlu wkoll bosta prodotti bnini mill-Gżira ta' Għawdex. And these are all products from Malta but from Gozo, so that we will bring Gozo. Hija preżentatlu wkoll l-ewwel dikjarazzjoni nazzjonali għall-armonija bejn ir-reliġjonijiet. Jakkumpanjaw lil President kien hemm ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti Carmelo Abela flimkien mal-Ambaxxatur Malti għall-Vatikan Frank Zammit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.